L-istaġun tal-festi risaq lejn tmiemu u jidher li kif beda se jispiċċa. Dan għaliex għaqdiet festi differenti qed jittantaw xortihom biex jiksru il-Malta Record. Il-lejla d-dilettanti tan-nar ta' Santa Katerina fiż-Żurriq se jkunu qed itellgħu spettaklu ta' madwar siegħa u nofs bistennija partikolari tkun lejn it-tmiem bl-akbar ballun tan-nar li qatħa fil-Gżejjer Maltin. One News mar isegwi l-aħħar preparamenti fil-Kamra tan-nar ta' Santa Katerina. L-attentat biex iż-żriera ta' Santa Katerina jitlu fil-Malta Records irrikjeda xhur sħaħ ta' xogħol li saħansitra kienu bdew wara l-festa tas-sena li għaddiet. Aktar dwar x'sar matul dan iż-żmien kollu tkellimna ma' Manuel Gawci, il-moħħ wara dan il-ballun pirotekniku. Nies konna ħafna, ġifieri pereżempju jien nagħmel l-istilla ħadd ieħor jipprepara l-karti, min jipprepara t-tembijiet u hekk. U bħala xogħol il-proċess ikun twil u għax irid jinxef sigħat twal kuljum. Irid ħallih jieħu l-ħin tiegħu x-xogħol tan-nar. Il-ballun jiżen kważi 260 kg b'diametru ta' 38 pulsier u l-ħarqa mistennija tibda għal-ħabta ta' 9:15 ta' filgħaxija. Għal daw kollha li huma interessati biex jiraw dan il-ballun fl-aħjar post possibbli, Manuel għalinna hekk. Fimni jekk il-ballun jaħdem kif qed naħsbu, jistgħu joqogħdu mad-dawra ta' Żurriq kollu. Għax ħajjidher minn kull imkien.